31 ta' Ottubru, Beatu Anġelo ta' Acri. Reliġjuż, miet fis-sena 1739. Huwa kien ibn ta' ġenituri fqar. Kien jismu Antonio Luca Falcone u twieled fit-19 ta' Ottubru tal-1669. Ipprova jidħol mal-Kapuċċini ta' 18-il sena, iżda sab il-ħajja ħarxa ħafna. Bl-għajnuna ta' ħafna talb huwa ipprofessa fit-tielet darba li ipprova wara novizzjat imqanqal ħafna fl-1691 bl-isem ta' Anġelo. Fl-ewwel pridka li għamel, il-fiduċja fih innifsu u l-memorja ħallewh u niżel minn fuq il-pulptu konfuż. Meta qatt jaħseb fuq dan id-diżappunt, derlu li l-mulej qallu għal-ġejjieni Anġelo ippridka b'mod sempliċi u kif jitkellmu n-nies biex jista' jifhmek kulħadd. Huwa sar wieħed mill-aqwa predikaturi ta' żmienu u mexxa missjonijiet f'pajjiżu u xerret id-devozzjoni lejn il-kwaranturi, jiġifieri 40 siegħa adorazzjoni quddiem Ġesu sagramentat sakemm miet. Kien jgħaddi ħin twil jitlob u jagħmel penitenzi ħorox biex jikkumbatti it-tentazzjonijiet li kien ikollu. Huwa kiteb ktieb wieħed biss li kien ġabra ta' talb fuq id-batijiet ta' Kristu għas-sorjiet Kapuċċini li huwa waqqaf f'Acri. Anġelo laħaq provinċjal Kapuċċin fil-Kalabrja u kienu jsejħulu l-Anġlu tal-Paċi bil-mod seren li kien imexxi il-provinċja. Huwa miet fit-30 ta' Ottubru tas-sena 1739 ta' 70 sena. Il-Papa il-Jun 12 ibbeatifikah fit-18 ta' Diċembru tas-sena 1825. It-triq vokazzjonali taż-żagħżugħ Luca Antonio kienet ikkaratterizzata minn ħafna inċertezzi. Wara li ikkonsagra lilu nnifsu lill-mulej għadda minn esperjenza ta' falliment fil-predikazzjoni. Madankollu huwa ma qatax qalbu imma biddel l-istil tal-predikazzjoni tiegħu u sar mbagħad evanġeliku mill-aqwa. Permezz tal-predikazzjoni tiegħu Anġelo ta' Acri kien strument li kapaċi jaqqat il-qalb tal-mulej ma' dik tan-nies. Kien jikkomunika lis-semmija tiegħu il-ferħ ta' Alla li jfittex li jkun fi dialogu mal-poplu tiegħu. Fil-konfessinarju kien il-post li fih kien joffri lill-penitent il-konsolazzjoni tal-maħfra ta' Alla, il-post fejn kien jiftaħ għalihom it-triq għal ħajja ġdida fi Kristu. Huwa taxxida ta' karità nisranija billi żar il-foqra fi djarhom u qassam il-providenza li hu stess kien irċieva. Ma naqas li wkoll iżur il-ħabsin, jirrikonoxxi d-dinjità tagħhom u jkellimhom fuq l-imdiema filwaqt li iddefenda wkoll lil dawk li ġew ikkundannati inġustament. Waħda mill-eqdem pitturi ta' Fra Anġelo ta' Acri tirrappreżentah iħares lejn u jikkontempla il-kurċifiss, iċ-ċentru tal-predikazzjoni u t-talb tiegħu. Finijiet twal ta' talb solitarju huwa kien jagħmel meditazzjoni dwar id-dbatija ta' Kristu u kien jirrikonoxxi fil-morda il-feriti tal-mulej. F'kull ħaġa li kien jagħmel kien iżomm f'qalbu il-wiċċ ta' Ġesu msallab l-ikona ta' mħabba mingħajr limitu. Imma ma nistgħux ninsew ukoll li dan il-beatu kellu devozzjoni kbira lil kwaranturi. U baqa' ixerred din id-devozzjoni sa mewtu. Dan jurina li s-saħħa kollha wara l-ħajja eżemplari tiegħu kien iġiba mit-talb imħeġġeġ quddiem Ġesu Ewkaristija. U inti, minn fejn iġġib il-qawwa tiegħek biex tkun tista' tgħix ta' nisrani jew nisranija awtentiku? Iva, Ġesu huwa ħaj u jinsab magħna. Min jibqa' jiġri warajna u jibqa' jiġri warajna sal-aħħar nifs ta' ħajjitna, għax ma jrid li l-ħadd minna jintilef
jew jitlef l-imħabba li għandu għal kull wieħed u waħda minna. X'imħabba ġenwina. Minn kull kappella tal-adorazzjoni li għandna f'pajjiżna, il-mulej jistedinna biex immorru ħdejh u nqattaw ftit ħin miegħu. Xi privileġġ għandna. Għax għajduli, min jista' jibdilna għall-aħjar daqs Alla? Min jassaportina daqs Alla? Min jistennina daqs Alla? Min iħenna lina daqs Alla? Min jagħdir in-nuqqas ta' ħila tagħna daqs Alla? Min jara li hemm potenzjal fina daqs Alla? Min għandu sabar daqs Alla? Min jixtieqilna l-ġid daqs Alla? Min għandu fiduċja fina daqs Alla? Min jafdana daqs Alla? Min iżomna f'sensina, iqis il-konsegwenzi temilna minn qabel daqs Alla? Min jallimna nozzu id-dinjità ta' personitna daqs Alla? Min jeħlisna mill-irbitu l-ġen tal-fruwa daqs Alla? Min jallimna narfu il-pożittiv ħajjitna daqs Alla? Min japprezzana kif aħna daqs kemm japprezzana Alla? Min jara f'ħsibijietna u l-intenzjonijiet ta' emilna daqs Alla? Min jafna iżjed milli aħna nafu lilna nfusna daqs kemm jafna Alla? Min qatt ma jgħejja jismana? Int biss o Alla. Min qatt ma jaqta' qalbu minna? Int biss o Alla. Min qatt ma jajjarna bil-fallimenti tagħna, bid-djufijiet tagħna, bid-difetti tagħna? Int biss o Alla. U inti Alla li ħlaqtna biex niġu ngawduk fil-ġenna. Min jipprovdilna s-saħħa, il-faraġ, il-kalma, il-wens, il-ħeġġa u r-rassenjazzjoni f'kull ma jinqalalna u f'dak kollu li ngħaddu minnu f'ħajjitna. Int biss o Alla. Min iħobbna daqshekk o Alla? Min jaħfninna, inaddafna u jinsa l-passat tagħna daqshekk o Alla? Min jallimna l-verità u s-sewwa? Int biss o Alla. U daqshekk ħadd. Min jallimna naħsbu f'ħadd ieħor daqshekk o Alla? Min jagħmlilna kuraġġ ta' sur daqskemm tista' tagħmlilna int o Alla? Lil min insib biex ifarraġni u jibnilni mill-ġdid fid-disgrazzi, fit-tentazzjonijiet, fil-qtieħ ta' qalb, fl-iżolament, fil-mart, fid-diżappunti ta' ħajti, daqskemm tikkunslani, tfarraġni u tibnini fis-sod int o Alla. Iva mulej, nixtieq naċċetta l-istedinit tiegħek u niġi quddiemek, inħares lejk lejn il-preżenza reali tiegħek fl-Ewkaristija u mingħajr ma niftaħ fommi inti diġà tibda tagħtini il-paċi glorjuża tiegħek. F'dak il-kwiet mingħajr ma jaf ħadd, inti o Alla tibdilni ħajti imtertqa bl-ansjetajiet, bil-beżat, bix-xogħol, bit-tmaqdir, bin-nuqqas ta' fiduċja fis-seta tiegħek, bil-vojt li nħoss xi kultant min nuqqas ta' fiduċja fija nnifsi. X'qawwa toħroġ minnek oħobs tal-ħajja, x'mirakli tagħmel miegħi, kif tibdilli n-niket ferħ, kif ninsaq it-tewdin ta' moħħi, hekk kif inkun quddiem il-preżenza umli imma ta' forza immaġinabbli tiegħek. Iva, dan kollu meta nafda totalment fik f'kollox. Ħatkun ħajti skont ir-rieda imqazza tiegħek, o Trinità ħanina. Talba. U Alla kollok tiba li tajtna lil Beatu Anġelo ta' Acri, b'eżempju mill-isbaħ ta' ħajja infassla fuq it-tagħlim u l-eżempju tiegħek. Għatina nitolbuk li bl-interċessjoni tiegħu għalina aħna wkoll ma naqtawx qalbna milli nkomplu navvanzaw f'ħajja animata mill-karità lejk u lejn il-proxmu. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.